Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu lill-Ispirtu Santu, dak l-istess Spiritu Qaddis li ċaqla u nebbaħ lil xmum biex imur fit-tempju, nitolbuh biex jidawlilna moħħna u qalbna ħalli naċċettaw u nilqgħu il-kelma tiegħu. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwiled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ ċiċem kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi. Huwa laqgħu fuq dirajh, bierek lill-Alla u qal: Issa, o Sidi, tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha, dawl biex idawwa l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lil Marija: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu koll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ, mimli bl-erf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja.
kemm inħoss li għandi nirringrazzja lis-Sinjur Alla għax illum tani din l-okkażjoni ta' din il-lekzjo fil-festa tal-preżentazzjoni tal-mulej. U nirringrazzja għax ninsab imdawwar magħkom u fostkom erwieħ ikkonsagrati. Grazzi mulej. Ser naqsam din ir-riflessjoni tiegħi fi 3 punti ħalli nimxu biex inkunu naqblu mal-Vanġelu. L-ewwel punt dwar ir-riskatt tat-tifel il-primogenitu, il-kbir. It-tieni punt dwar il-purifikazzjoni tal-om u t-tielet din id-darba x'ġara straordinarju fit-Tempju ta' Ġerusalemm li mhux is-soltu jiġri. Il-ħin limitat ħafna ta' bdejna daqsxejn wara, imma ħanibda l-ewwel punt. Ir-riskatt. X'nifhmu meta ngħidu riskatt, il-kelma tir-riskatt tal xi ħadd. Id-dizzjonarji dawn, huwa ħlas mitlub li jingħata għal ħelsien mill-jasar ta' xi ħadd. Tirriskattaw. Tħallas xi ħaġa. U d-dizzjonarju jgħidli illi din il-kelma riskatt interessanti ma kontx nafa, fil-fatt nagħmluha ma tkunx tafa. Jista' jingħat ukoll anke għall-irwieħ tal-purgatorju. Meta nitolbu għalihom, noffru qudiesa għalihom qegħdin nirriskattaw. Issa, fejn hu l-pedament tar-riskatt tal-festa li qegħdin nitkellmu tat-tarbija Ġesu? Nikkwotaw xi jgħid il-ktieb tal-Eżodu. L-Eżodu. Inti twarrab għal mulej kull ma jitwielet l-ewwel minn mara. Il-frieħ tal-ewwel irġiel ikunu tal-mulej. Mela titwielet l-ewwel tarbija, l-Eżodu jgħidlek dan tal-mulej, mhux tiegħek. U jekk il-qudiem qed nikkwota, ibnek jistaqsik. Xi fisser dan? Dan x'inhu? Intejdlu. Għax il-mulej ħariġna mill-Eġittu mill-art tal-jasar b'qawwa ta' drijow. Għalhekk jien noffri b'sakrifiċċju lill-mulej biex ngħidlu grazzi kull tifel li jitwielet l-ewwel u kull l-ewwel wild ta' wliedi wara nifdih. Mela din il-liġi marbut magħha hemm il-kuntest issa pass lura tal-mewt tat-tifel il-kbir tal-Eġizzjani. Grazzi ta' fuq l-istorja u x'hekk. Għad-demm imċappas mad-daħla tad-djar, il-mewt ma daħlitx u allura ara r-rabta. It-tifel il-kbir, il-primogenitu ta' kull fejn kien hemm id-demm imċappas, id-demm il-mewt ma daħlitx. Allura ir-rabta. Issa Luqa għadna kemm smajna wara li għalqilhom iż-żmien għal purifikazzjoni skont il-liġi ta' Mosè, dak li għadni kemm rajt. Ħadu Ġerusalemm lit-tarbija biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub, Luqa ħajkwota l-Antik Testament, x'jgħid kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi ikkonsagrat lill-mulej.
Luqa l-espressjoni interessanti, il-liġi tal-mulej f'dan il-vers jikkwota darbtejn. Issa barra il-liġi tal-Eżodu hemm il-liġi tal-Levitiku. X'jgħid il-Levitiku? U meta jgħaddi żmien it-tisfija tagħha tal-mara għat-tifel jew għat-tifla, iġġejb ħaruf ta' matul dik is-sena għas-sakrifiċċju. Jiġifieri biex joffruh lill-Alla. Anzi skużawni, għas-sakrifiċċju tal-ħruq, jiġifieri s-sakrifiċċju Olokawst, ola bil-lugdi, ġifieri jintem kollu kemm hu, l-ogħla sakrifiċċju li tista' tagħmel, is-sakrifiċċju ittraduċewha tal-ħruq. U beċċun jew gamjima għas-sakrifiċċju tal-purifikazzjoni. Issa l-koppja tagħna għax hekk marru fit-tempju biex jobdu bil-liġi, kollox għamlu kull ma titlob bil-liġi, imma tinnota xi nuqqasijiet. Pereżempju, il-ħaruf fejnu. Giuseppe u Marija kellhom jieħdu l-ħaruf ta' matul dik is-sena. Iż-żewġ interpretazzjonijiet. Il-ħaruf ma kienx hemm għax ma kellhomx biex jixtru ħaruf ta' matul dik is-sena, għax irid ikun ħaruf. Raġel, laqas ħarufa raġel, u laqas bl-inqas difett, taf allura kienu jitolbu ħafna. Nixtri ħarufa għas-sakrifiċċju, ma ħajbijaw jieħu ma nafux in-negozju kif isej. Allura ma kellhomx biex jixtru ħaruf. L-ewwel imbagħad l-oħra nafuha u hekk. Il-ħaruf kien fuq idejhom. Ma kellhomx ħaruf annimal, imma kellhom il-ħaruf veru. Emmiet il-lob tal-Iskrittura. Il-Battista mhux hekk qallu kemm meta kien l-Evanġelu 15 ilu. Il-ħaruf ta' Alla. Il-ħaruf qiegħed fuq idejn ommu, issa ħatateħ fuq dirajn xmon. U allura hawnhekk naraw bir-rabta bejn id-dem kif qal il-Levitiku, id-dem tal-ħaruf fl-Eġittu li ħeles u feda li l-mewt ma daħlitx u t-tifel il-kbir ma mietx. Grazzi għad-dem. Donawnu kondolazzjoni sabiħa San Ġwan Grisostmu fuq id-dem ta' meta naqrawha il-ġimgħa l-kbira. Fil-ġimgħa l-kbira. San Ġwan Grisostmu ulla ħwejna jagħmel dak il-paragun bid-dem. Allura d-dem tal-ħaruf annimal, it-tifel il-kbir tal-Lewż ma mietx. Issa hawnhekk għandna d-dem tal-ħaruf divin. Li dan il-ħaruf ser jiġi riskattat. Il-funzjoni joffru ħaruf, joffru l-beċċun u hekk jirringrazzjaw l-Alla li tawhom it-tarbija u hekk jirriskattaw u jaħduh magħhom id-dar. Mela din hija l-ewwel ħsieb tal-festa ta' għada, ir-riskatt tat-tifel il-kbir. It-tieni ħsieb il-purifikazzjoni tal-om. Il-liġi tal-Levitiku, tinsewx ma ninsewx l-affarijiet. Dawn liġijiet li kienu josservaw. Ma tistax timmaġina li l-Madonna u San Giuseppe ma josservawhomx il-liġi miktuba. X'jgħid il-Levitiku? Ara x'jgħid. Meta il-mara ikolla tarbija, tibqa' jimnitsa għal 7 ijiem, bħal meta tkun imnitsa fi żmienha. Fit-8 jum tinħaten it-tarbija. U l-om iddum 33 jum ieħor
biex tissaffa minn demma. Ma tmiss xejn l-aw imqaddes u ma titħolx fit-tempju sakemm ma jgħaddix żmien it-tisfija tagħha. Din il-liġi tal-Levitiku kapitlu 12. Issa Marija it-tarbija kienet tinsab u taqa' taħt din il-liġi. Men allura 2 ta' frar għada jaħbad jum ir-riskatt tat-tarbija ta' Ġesu u jaħbad ukoll jum il-purifikazzjoni tal-omm 40 ġurnata. Allura meta dawn ippreżentaw ruħhom quddiem Xmon jgħid Luqa li kien ġust dikajjos u li kien raġel twajjeb berek l-omm għax issa ġiet imnatfa u stedina flimkien mar-raġel biex ikomplu deħlin il-ġewwa fit-tempju u jagħmlu l-offerta skont ma titlob il-liġi. Issa inti mnatfa, issa inti għamilt l-offerta tiegħek, ibqa' dieħla. Ersaq iktar qrib lejn Alla kemm tista' tersaq il-ġewwa u tirringrazzjah ħalli tippreżenta. Issa Luqa jgħid resqu biex jippreżentaw it-tarbija. U dan il-verb jippreżentaw għandu żewġ tifsiriet l-oriġinal, il-Grek. L-ewwel tifsira din li nafu għax meħuda mid-Deuteronomju, liġi oħra. Tersaq quddiem il-mulej biex tippreżenta. Għax lilu għażel il-mulej Alla tiegħek mit-tribu kollha ta' Iżrael biex jaqdi dan il-verb, biex jaqdi lill-Alla tiegħek. Mela l-ewwel tifsira tal-verb Grek tippreżenta huwa li taqdi. Tersaq biex taqdi lill-mulej. Imma għandu tifsir oħra interessanti u Luqa fehma. It-tieni tifsira hija tippreżenta it-tarbija lill-mulej b'sakrifiċċju, vittma. U hawnhekk għandna l-uniku każ fit-Testament il-Qadim kollu fejn ma seħħx hemm seħħ wara. Min jippreżenta sa nfisser u l-offerta l-istess. Ħanġibu l-eżempju tal-qassisin tal-Antik Testament. Irresqu l-annimal, jitilgħu it-taraġġ, jaħarquh, jgħidu t-talb u jinżlu. U għamlu l-offerta. Kollu sew. Fil-każ ta' Ġesu fuq il-Kalvarju, il-qassis u l-vittma kienu l-istess. Ġesu tela fuq il-Kalvarju u stess u kien il-vittma. Issa dan il-verb Luqa qed jifhem din il-ħaġa. Mela Ġuseppi u Marija ara kemm hu sabiħ bl-offerta safja u pura tat-tarbija Ġesu diġà kienu qegħdin jifhmu x'għandu jgħaddi mill-ħaruf li kellhom fuq idejhom. Il-ħaruf li ħajbati, li ħajmut u għatiqu. Il-vittma safja, parestenaj, toqrob lejn Alla imma toffri. U Ġesu tarbija Luqa qed jgħidilna dan diġà ħajkun offerta lill-Alla. Mela il-purifikazzjoni tal-omm. It-tielet ħsieb dan huwa l-aktar twil. X'ġara fit-tempju, mhux soltu, x'ġara. Nibdew mill-personaġġ Xmon. Luqa jsejjaħlu raġel ġust. Bħalma dejjem Luqa, bħalma huwa ġust Zakkarija,
bħalma hija ġusta Elisabetta, bħalma huwa ġust Giuseppi, u bħalma huwa ġust, interessanti dan, l-atti ta' Luqa, Ananija, taf minnu Ananija, u xak dak il-raġel, dak il-qassis, meta derlu għallu fit-triq dritta hemm raġel jismu Sawl, għallu minnu Sawl, tisma bessi weru birek ħammur fejnu jien, Luqa jsejjaħlu Ananija l-ġust, il-ġust. Iktar, l-importanza ħuti tal-Ispirtu Santu. Luqa imsejjaħ l-Evanġelista tal-Ispirtu Santu. U veru, għara kammu veru. Nibdew. Mill-bidunet. Gabriel ikellem l-Zakkarija fit-tempju. U x'jgħidlu? It-tifel tiegħek jintela bi spirtu għaddejs sa minġu fommu. Waħda. Lil-Marija Nazaret xejdila, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-oli tixħet id-del tagħha fuqek, l-Ispirtu Santu. Imbagħad Marija tmur tħaffef tqum kif jgħid Sant Ambrox tqum mhux biss tfisser tqum minn pożizzjoni għadek taf tfisser iktar minn daqshekk. Għajn Karim. U Elisabetta dan dejjem Luqa. U Elisabetta intliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira, it-terwaħ. Meta l-Lut għajtu għajta kbira quddiem l-arka, intliet bl-Ispirtu Santu. Ir-raġel tagħha wara li kien ilu 9 xhur mowtu u niżel isemmu ma koma sbieħ ta' u niżel l-Ispirtu Santu u Zakkarija missieru intela bl-Ispirtu Santu u beda jħabbar u jgħid u għandna l-Benediktus. Imbagħad il-Magħmudija ta' Ġesu u niżel l-Ispirtu Santu u der fuq Ġesu fis-sura ta' ħamiema. Eżekk huma kemm fil-bidu tal-ħajja pubblika ta' Ġesu, kapitlu 4, Luqa, dejjem Luqa. Ġesu mimli bl-Ispirtu Santu reġa' lura lejn il-Ġordan u l-Ispirtu Qaddis ħadu lejn id-deżert. U l-atti tal-Apostli li huwa l-istess awtur, hemm 30 eżempju fejn isemmi l-Ispirtu Santu. Ħasemmilkom wieħed biss fil-Konċilju ta' Ġerusalem, is-sena 45, meta Pawlu u Barnaba wara li marru jippritkaw il-ġnus, Tgergejr, eccetera, allura mar Ġerusalem biex jiddiskutu jekk lill-ġnus iġalluhom jagħmlu ċirkonċiżjoni, iġalluhom ħafna kwistjonijiet ta' laħam u mhux laħam, kwistjoni ta' jum is-sibt u mar għall-Kunċilju. U x'jgħid Pietru isemgħuha kemm sabiħa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna derilna li aħna m'għandniex nabbuhom bil-pejs, eccetera, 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 eccetera. Imma l-ewwel li qabbes għax lill-Ispirtu Santu u lilna dan dejjem Luqa. Issa niġu għal x'mu. X'mu wara xulxejn, 25, 26 u 27 il-versi hemm semmi l-Ispirtu Santu x'waħda din. Number 1. X'mun raġel ġust u tajjeb li kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. Luqa għal x'mun waħda. It-tieni. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara eccetera. L-Ispirtu Santu nebbaħ il-xmu. U t-tielet
mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu Santu, eċċetera, eċċetera. Mela din il-frażi l-Ispirtu Santu Luqa japplika 3 darbiet wara xulxejn vers 25, 26 u 27 għal dan ir-raġel Xmon. Mela Xmon hawnhekk l-aħwa qiegħed fl-ambitu sħiħ tal-profeti tal-Antik Testament. Għax huma il-profeti kienu jiġu imnebħin u mċaqalqin mill-Ispirtu Santu, kellu raġun jgħidlu raġel ġust. Issa, Luqa jkompli jgħidilna li dan ir-raġel kien qed jistenna, sa nfisser, u x'kien jistenna? Il-faraġ. Żewġ kelmiet sbieħ, jistenna u l-faraġ. Il-Testament il-qadim ħoti huwa żmien ta' stennija. U għandna l-kwotazzjonijiet, Eżajja pereżempju, farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom, kellmu l-qalb ta' Ġerusalemm u għejdula l-istennija waslet. Farġu, qegħdin nistenn jista' fi żmien l-Avvent. Dan fil-fatt dan it-test naqrawhom fl-Avvent. Stenna l-Avvent, il-Testament il-qadim jistenna u dan ir-raġel kien jistenna. U żgur li jistenna. Għandu daqshekk dawl u għajnuna mill-Ispirtu Santu. Qed nimxi ta'. U x'kien jistenna? X'kien jistenna? Il-faraġ. Il-faraġ. Kemm hija kelma bil-Malti sabiħa, imma bil-Grek iktar sabiħa bl-oriġinal. Ngħidilkom għaliex. Għax għall-kelma faraġ il-Grek jaqra paraklesis. Paraklesis, kelma oħra għall-Ispirtu Santu. Il-Paraklitu, mhux hekk qalilna Ġesu fl-aħħar ċena u jien nitlob il-missier u jagħtikom difensur, parakleton ieħor. Mela Xmon il-kelma faraġ kien qed jistenna l-Ispirtu Santu, il-Konsolatur, dak li serraħlu qalbu. U allura ħuti Luqa meta jiddeskrivi l-Xmon dan il-mod ma setax jola iktar minn daqshekk. Xmon kien wieħed minn dawk l-anawim in-nies ġenwini qaddisin tat-Testament il-qadim. Bniedem mimli bid-doni tal-Ispirtu Santu minkejja li ma kienx jaf x'inhuma u li ma huma. Bniedem jistenna l-faraġ. Bniedem imdawwal mill-Ispirtu Santu. U dan il-bniedem issa meta qudiemu ra din il-koppja, ma tafx li jarafa, l-Ispirtu Santu ħajħallih xott il-Xmon għallu nebħu minn huma dawk, minn fex tinfixel, u għamel żewġ ġesti, waħda bil-ġest bil-idejn u l-ġest liħor bil-kliem. L-ewwel ġest bil-idejn huwa laqa kemm sabiħa it-tarbija fuq dirajh. X'ġest dak. Imma x'ġest dak. Issa dan għandu l-er, għax l-iskrittura għalhekk sabiħa ta' l-iskrittura ġennek. Dan għandu l-er tiegħu fl-Antik Testament. Meta? Ara meta? Meta kienu jmorru n-nies? Sinċira taf, ġenwini. Imorru fit-tempju u lill-Alla joffrulu xi ħaġa. Isemgħuha preċiża. Il-qassejs jilqa'
dan huwa d-Deuteronomju. Il-qassis jilqa il-qoffa minn idejn l-individwu qiegħda quddiem l-artal tal-mulej u jbierku. Issa l-qoffa kien ikun fiha l-frott jew il-ħaxix. Mela dan ġej raġel, ġiet familja, min jaf minn kemm il-bogħod, forsi darba f'sena. U lill-Alla ħadd toffrilu l-qoffa. Toffrija lill-qassis tat-Testament il-Qadim u l-qassis qiegħda irressaqha quddiem l-artal. U hawnhekk ħut il-eżiż minflok il-qoffa mimlija frott, Giuseppe u Marija jresqu kemm sabiħa, jresqu l-ewwel frott tagħhom il-primogenitu jagħtuh il-qassis ix-xebħ il-paralleliżmu ta' fuq dirajh biex irresqu quddiem l-artal parestenaj ħalli jiġi offrut lill-Alla. Huwa laqgħu fuq kemm hija espressjoni qawwija. Huwa laqgħu fuq dirajh biex jgħidu hawn grazzi, nidżik ħajr, għajnejja saraw. Mena l-ewwel ġest laqgħu fuq dirajh. Kif il-qassis fl-Antik Testament kien jilqa' l-qoffa preċis il-kliem ta' il-paralleliżmu preċisissimu. Dawk in-nies li jġibu l-offerta l-qassis kienu jagħtuha u Giuseppe u Marija l-offerta tagħhom il-qassis tagħha lil xmon. Preċis. M'hemm l-ebda interpretazzjoni oħra. Laqgħu fuq dirajh. U t-tieni ġest x'għamel xmon milli laqa' it-tarbija fuq dirajh? Bierek lill-Alla. Il-baraka. Wieħed mill-iktar verbi qawwijin fit-Testament il-Qadim. Baraka, barka, miktub 399 darba. Baraka. Mela Giuseppe, Marija joffru, jirriskattaw u jirringrazzjaw. Fejn qiegħda l-qawwa tal-barka? Din il-lezzjoni naqrawha nhar l-ewwel tas-sena. Meta semgħu mill-ewwel dbierku lill-uliet Iżrael għejdulhom hekk. Ibierkek il-mulej u ħarsek. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares, issa iħares mhux dejn ta' mhux lajn. Iħares jieħu ħsiebek, jipprovdilek, iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq uliet Iżrael u iktar u jien imberikom. Mamma mija xi sbuħija. U jien imberikom. U xmum din it-tarbija fuq spalle, fuq idejh, jiet ibierek lill-Alla. Il-baraka għandu raġun imbagħad jisplodi f'dak l-innu, anki hawnhekk Luqa, 3 innijiet. Il-Magnificat, il-Madonna, għax hekk dejjem f'Luqa. Il-Benedictus sewwa wara 9 xhur. Issa dan tista' sid tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur ftit oħra bisliem skont kemmtek għax iktar l-aħħar ħsieb taf għax il-ħin jgħaddi. Meta xmon kellu il dik it-tarbija imma immaġinaw ftit taf x'ambjent inħoloq f'dak it-tempju. Għalhekk naqraw anke l-ewwel lezzjoni għada, il-messaġġier tiegħi jidħol fit-tempju. X'mu qal ġex kelmiet. Dan ħajkun dawl u glorja. Ninfissirhom u nikkonkludi.
Mbagħad il-għandna nħalluha. Dawl u glorja. X'mon naturalment qed iħabbar li t-tarbieħa tkun dawl, naturalment mhux dawl materjali, imma dawl spiritwali. Iżajja isemgħu x'jgħid. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, uqbadtek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu u iktar u dawl għal ġnus. Dawl. Dak li ħabbar Iżajja li ħajkun dawl hija hawn fid-dar tiegħu it-tempju. U l-istess Iżajja darb'oħra f'kapitlu 49 jien nagħmel minnek dawl għal ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinferex. Dawl. L-ewwel nett dan huwa dawl mhux riservat għal xi poplu, miftuħa għal min, għal ġnus. Tinsewx li l-poplu lugdej jaqsam il-popli fit-tnejn, il-poplu magħżul aħna u l-oħrajn il-gojim, il-pagani, il-ġnus. Dawn nisalvaw imma jekk jibqa' xi ftit spazju, imma jekk Iżajja issa qiegħed jgħid li dan Iżajja qed iħabbar huwa dawl għal ġnus u din l-istess kelma u espressjoni jużaha x'mun. Dawl biex jidawwal il-ġnus. Għalhekk nixelu x-xema l-aħwa, għalhekk il-gandlora żejja minn gandelabrum, minn gandlier, u l-gandlier qiegħed biex jixel u biex jidawwal. Dawl. Interessanti li 3 darbiet Ġesu fil-ħajja tiegħu jgħid li huwa dawl. Jien id-dawl tad-dinja min jimxi warajja ma jimxi l-oħrina. It-tieni kemm indum fid-dinja jiena dawl tad-dinja. U t-tielet jien hu id-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Dawl. L-aħħar kelma, glorja. Kavod, il-kelma kavod, 200 darba fl-Antik Testament. Din il-kelma li dejjem ħabtitni ħafna. Xi tfisser glorja? Kelma marbuta ma' Alla, glorja. Ħanaqra biex wieħed jiċċelebra u jipprova jifhem il-misteru ta' Alla mimli glorja. Mosè, isemewwa, Allu ħallini nara il-glorja tiegħek, kavodeka, il-kavod tiegħek, walla Allu ma jint ma tistax tara il-glorja għax ebda bniedem ma jarani u jibqa' ħaj. Test ieħor dejn nafuha sabiħa ħafna meta Salamun għamel il-funzjoni u ħara annimali tat-Tempju ta' Ġerusalemm, niżlet mis-sema sħaba fit-Tempju għax il-glorja tal-mulej kienet imliet it-Tempju tal-glorja. Ma x'inhi din il-glorja? Number 3, meta twieled f'Betlem u l-anġlu der li dawk ir-rajja f'Bet Saħur, der ilhom anġlu tal-mulej u l-glorja tal-mulej iddiet madwar, imma din il-glorja iddiet madwarhom. Imbagħad laqwa bomba San Ġwan, kapitlu 1, vers 14, verbum karo, u liben ta' il-verb sar bniedem u għammar postna u aħna rajna l-glorja tiegħu. Dik il-glorja li għandu mal-missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verb. U x'mon il-din it-tarbija qed jgħidilha inti dawl u inti glorja. Ħanieqaf. Kemm għandna x'nirringrazzjaw lis-Sinjur Alla li bagħtilna il-dan il-liben uniġenitu tiegħu, il-dan id-dawl
u din il-glorja biex iseb imexxuna lejn is-sema lejn Ġerusalem pajjiżna. Issa nqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Sa qabel immorru nieħdu l-barka bil-kelma ta' Alla.
Kemm ngħidilkom grazzi ħafna li kontu hawn il-lejla u nawguralkom ħafna għal nhar it-tlieta jekk Alla jrid it-tnejn ta' frar u xek. Il-mulej ikun magħkom. Għada skużawni, għandkom raġun, għal għada t-tnejn. Il-mulej ikun magħkom u nitolbu ħafna l xulxin. Awguri mill-qalb ta'.